لكن ملاي عشقة الجار داك الصليب يافز فوق سبالي عليش منتوش ما كلمتوش عليش ما بكيتش عشقت نهز دي القلب تتقال بتنوب أراها دي داك المولاي أحيار نقوله من عير مندوم عاش يبقى عدي ياك نرسى لي ونهارس لي عليش مولاي نجار فايت ادنو بتيهي فوق سباليك عالمين بتهيت عالمين صفريت عالمين داك الصليب جريت عالمين تكسرت عالمين تبتشرت عالفين عالفين دلموت عزلت اراها الدي داك المولاي عشقة جور داك الصليب يافز فوس بالي عليش منتوش ما كلمتوش عليش ما بكيتش عشقة تنهز دي القلب تتقال بالنوب أراح قدي داك المولاي أحيار نقوم من عير مندوم عاش يبقى قدي ياك نرسق لي ونهارس لي عليش مولاي نجار فايت هدنو بتيهي فوق سباليك عالمين بتهيت عالمين صفريت عالمين داك الصليب جريت عالمين تكسرت عالمين تبتشرت عالفين عالفين الموت عزلت عالمين بتيت عالمين صفريت عالمين داك الصليب جريت I'll fade, I'll fade.
عند الموت عزل. Insellemu koll lilkom koll għadin is-segwuna u l-ħbib tiegħi li għandi hawnhekk nilqgħu magħna lil Mario. Nirringrazzjak Mario ħejta li tinsab magħna u grazzi wkoll lilek Mario li qiegħed magħna mill-Way of Living. Ħanibda b'Mario Caruana. L-mul istax. Mario. Għadha ħafna biex ma somma. Mario, in-mod ta' kif jinkiteb il-lirika għal ċertu songs tiegħek. U ma wis marbutin mija kien nifsek, anki l-mod ta' kif tisprimi ruħek. U għal-grazzjat Alla inti għandek don li qed tużah illum il-ġurnata wkoll bħalma dejjem għamilt, illi tuża il-kapaċitajiet tiegħek f'dak li għandu x'jaqsam mużikali, dak li huwa x'jaqsam lirika f'dan il-każ, illi tista' twassal il-messaġġ. Sewa, propjament jiena. Il-ħajja tiegħi bdiet fuq il-mużika, mhux fuq dan l-affarijiet li ġifieri nkanta fil-knejjes jew nkanta taż-CDs. Jiena bdejt bil-grupp, kelli grupp Spectrum, konna nkantaw fl-imkien. Kont bdejtu jiena fil-bidu, jiena u ħabib tiegħi wieħed Ino Mario, u kien il-mimmetajnej dan il-grupp. Huwa minna snin twal ndoqgħu fl-imkien. Sejna minn ġofija meta kien żgħir trabbejna ġo familja sewwa, ġifieri mdiem kellha daqsxejn. Ta' spiritualità ġofija. Valuri soli. Biss, ġifiri fimni, ma ti tikibbert biss rżazo, ġifiri ma tibqax jisek tibret f'daqxajn u bdejt nfittex il-festivals, bdejt nfittex faħam u rundu u insomma l-affarijiet, tifhem. Biss, mbagħad xi tmien snin ilu, disa snin ilu, tmien snin ilu qisha ġrat xi ħaġa li jiena ma bqax f'dal grupp. U spiċċajt ndoqgħu waħdi hekk, ġifieri nagħmel xi ħaġa waħdi l-emmulaw. U għal-kjem ġifiri kont nħu pjaċir fin n-mur n-doq wahdi u jekk, imma xorta kont għed n-missi għadna l-grupp li ġifiri l-innan. U kont jisni rebellaj daqxen ġofija n-nifsi, per esempio jett, jibak dik xaħġa li għamiltina spiċċat, issa spiċċajt, jisa għed majna bil-mot il-mot, sira l-ura bil-mot il-mot. U ma kienx naf li ħatibda storja ħra ġdida għalija. Għax fil-Gliż jgħidu song jisimha God will make a way when there seems to be no way. Ekku. Kien hemm treq oħra li. Papix tara. Li ma kontx qed nara, tifhem. U din it-treq kienet ġifieri jiena kont inkun ġol garax tad-dar tagħna, għandek xejn ta' rokna żgħira, fija daqsxejn ta' ċibbord żgħira, u noqgħod hemmhekk fuq siġġew u flgħaxija nħu peċir ngħidu talbej u nitkellem daqsxejn mal-mulej. U darba kont qed ngħidlu, qed ngħidlu idħol fi Jospir ta' Qaddis, idħol fi Jospir ta' Qaddis. Nixtieq nagħmel xaġa tal-ġejt qabel, ġifieri issa l-grupp spiċċa, issa qiegħed waħdi qed nixtieq nagħmel xaġa tal-ġejt qabel ma nar. U dak li riet il-mulej. Ħatafni fil-kelma u bdejt minn dak nhar law nipprova nikteb xi ħaġa tal-kliem għal xi song. U mbagħad niftakar darba kien hemm qassis insomma nsellmilhom minn hawnhekk ukoll li qalli ejja xi darba duqilna qudiesa. U jiena mort u ma kienx nafsi raqbad indoq, imma kelli song waħda lesta u komplement xi ħaġa mli jduqqu tas-soltu u niftakar l-ewwel darba li ħriġt fuq il-ġakisa bdejt nitrijed bil-biża, nitrijed bdejt. U intoġbu din il-qudiesa ħafna, u mbagħad qalli issa bqa' ġejja bqa' ejja. U sa dattant insomma sibt kappella oħra il-kappella ta' Kana, għandek insellem lil ħabib tiegħi Don Anton Tewma, forsi qed jisma' bħalissa, li tħalġu din il-kappella u ma konux midoqilhom u għedtilhom isma' nista' ikmal kolkom son texi għajnuna, ġifieri ndoqilkom xi ħaġa, u bdejt indoq xi ħaġa songs. U dejjem sa tant inkun id-dar u nittop il-mulej, mulej nixtieq nagħmel xi ħaġa tal-ġejt, tidħol fi Jospirta, nixtieq nagħmel xi ħaġa tal-ġejt. U darba minnhom ma nafx ħassejt, qisu daħli ċaġġo fija qawwija. U kont semmut, niftakar ġifieri qisli bħal qawwa kbira ġo fija u ma stax nieħu nifsi iktar. Qedtlu mulej daqshekk qed xi ħammut, qedtlu tinix iktar għax ħammut. Insomma. U dakinhar ħassejt qisu l-isporta tal-la diħel ġo fija sejna bidju fijiet kollha għandi xi nhemmx xi bniedem għaddej semma nipprova ngħix l-aħja li nista'. Tifhem? U mdaknar law bdejt niġisperat biex nikteb dawn is-songs. U f'kemmini ngħidlek ma nafx kif għax jiena mhux is-soltu nikteb din il-lirika, għax jissoltu songs biss, għax jifri fuq il-mużika biss, l-aktar li mxħu, mux fuq il-klim. U bdew ħirġin dawn il-songs. U beda ħirġ donnu, dak li kontin hoss ġoqal, beda il-ħin xin ikun nitkellem malla, mal-mulej, nikdbu. Tifem, dak il-ħin li kontin hoss u nikdbu. U bdew iġi mnank il-rima, bdew tiġi l-na
weħda, ma nassax nifhem mużikalment, ir-rima kien rima tal-dan. U bdejt il-nisma ngħid il-mara x'in kulles, ngħidilha waħda smani minn hawnhekk li se nsellimlek, ngħidil isma' ejja the song biex qiegħda tajba tawxbokx. U qed tgħidli tajba ta' vera sabiħa. U kont immur f'xogħol qudies se tħan ipprova hemmhekk illum. U kont bdejt tintogħob u dejjem biex hinnhekk, u bdejt niktab dawn is-songs waħda wara waħda mingħajr ma naf kif bdew jiġu l-lirika. Jiġifieri dan żgur li mhux bil-qawwa tiegħi, żgur li bil-qawwa tal-Ispirtu Santo għaliex irid jurini nista' hemm triq oħra ġdida kif nista' nagħmel il-ġid dan kollu għax l-alla tlabtu mulej nixtieq nagħmel il-ġid, ħatafni. Kif qed tlub jekk jiġifieri qed jismana bħalissa jekk meta titlob il-mulej titlobx għalik biss għalik innifsek biss mulej għamil li nkun hekk u għamil li għaddili u għamil li nkun. Le, l-ewwel itlob mulej jiena bdem midneb nixtieq nagħmel il-ġid il-ħadd ieħor. U kif tgħidlu hekk il-mulej jaħtfek. Nista' nikkonferma għalek dak li qed tgħid anke mill-esperjenza personali tiegħek. Għax imma l-ispirtu jibqa' jaħdem ġo fikhom, tifhem l-ispirtu jibqa' jaħdem ġo fikhom. Jiġifieri kulħadd jista' jagħmel dilbiċċa xogħol m'hemmx fejn inkun jien, hawn minn tajjeb għal ħaġa, hawn minn tajjeb għal oħra, hawn minn tajjeb għal din. Għaddew 8 snin issa. Inkitbu 20 ta' kanzunetti, messaġġi sbieħ bħalma rajna, u fil-fatt ftit tal-ġimgħat ilu aħna konna tfajna kanzunetta hawnhekk għal darba darbtejn. Li għamlet ħoss. Jiena ninduna minn ċertu nies anke familjari tiegħi li kienu qrib tiegħi jgħidu li x'effett ħallit dik il-kanzunetta, xi ġmiel ta' kliem. U naħseb li anke il-kanzunetta li għadna kif smajna ftit tal-ħinilu l-istess ħallit effett fost dawk li jkunu bħalissa numerużi li jseguna. Mario, minn naħa tiegħek inti, meta tisma' esperjenzi bħal daw, tkompli tikkonferma dak li dejjem inti ħama jużaw kelma tipritka u tipprova twassal messaġġi hawnhekk permezz tal-programm tagħna. Mhux hekk biss, però ħanibda b'xi ħaġa żgħira. Fuq il-programm tal-ġimgħa l-oħra kien hemm feedback qawwi, ħafna nies bagħtu jirringrazzjawk tal-opportunità li tajthom biex isiru jafu tassew il-festa ta' Halloween minn fejn kienet ġejja. It was an eye-opener to many. Quite a few konfermaw li kellhom anke ħsarat fid-dar tagħhom anke l-ġimgħa l-oħra, jiġifieri, u mbagħad jirringrazzjawk u għalulek rridu aktar bħal dawk. Qed ngħaddi indirizza lilek għax qalu li jirringrazzaw l-kart. Grazzi Mario. Fuq din li qed li jiena mhux tal-li nikkonferma dak li nippritka u nipprova ngħix li mhux dejjem ngħixu għax irridu nammettu li mhux dejjem ngħixu. Jiena nitħabba daqs ħadd ieħor biex ngħix tajjeb u iktar. Però mhux tal-li hekk, tal-li l-mużga tiegħu hija ta' sostenna għalija. Pereżempju l-ħadd inkun is-safar b'xogħol u nagħmel anke tliet sagħat insuq. Ħaġa nieħu miegħi biss jiena id-diska tiegħu. U normalment in-number 2 mhux in-number 1. U nitfaħħam hekk ġol l-karozza li tagħtini l-kumpanija u hekk u qabel il-ħin kollu ndoq lilha u tispiċċa terġa' tibda. Hi żommni going meta nkun away għaliex ħlif. Il-alla ma alla tieħdu miegħek imma ma jeżistix biex ngħidlek madwarek hemmhekk, qed tifhimni mhux bħala hawn, qed tifhimni. Qed tgħid li tkun barra minn Malta. Qed ngħid għal barra minn Malta. Issa bħala hawnhekk il-mużga tiegħu għenitni ħafna u jiena hekk konna tqajna jidher li konna kont qiegħed il-qudiesa u ma kontx nafu l-Mario kont nafu ġifieri bħala tfal għax hemm ftit differenzi ikbar minnek Mario, 6 snin ikbar minnek, ġifieri. Xitnew ċin edha u diri. U ġifieri però għaddaw ħafna snin, qatt ma rajtu iktar f'ħajti, qas kont naf li tilħa fuq il-mużga, darba minnhom qiegħed f'dil kappella fejn qed jgħidu. Tajjeb ngħidu li tiegħek snin barra minn Malta. U ma stajtx. Ma stajx ma ndax kompliment, sewa sewa. All right, u mort fuq nsawa, għetlu minn emmek tal-qet il-biberija ta' għannek niftakar ta' jibna. Ġifiri, Iva, jgħata sostenna għalija u kemm il-darba il-rakkomandajt l-nies li nil-taqa maħħom li jkunu għaddej minn diffikultajiet biex jishtru il-sidi tiegħu biex namilu reklam għax minn ma kellux biex ħalla stajju lhom xejn. All right, ġifieri, that's it, ġifieri. Mario, Mario Caruana kemm qal lilna wkoll illi il-mulej jitolbu, però titolbux biss għalik, jitolbu wkoll biex tgħin il-ħadd ieħor. Kemm tikkonferma dak li għadu kif qal? 100%. 100%. Anke nsemmu l-każ ta' Salamun. Salamun ma talbux għalih. Salamun meta talbu l-erf biex jmexxi lill-poplu talla fis-sewwa. All right.
Il-mulex għallu, għallu mux tal-lintik l-erf tal-itlabtek bis, tal-lintik kemem ġejt, tal-lintik il-saxħa li tirbaħ fuq il-ledewa tijak, għeddivin nati jomlok fidejk, mela, met inti għed titlob għal-ħat tiħor, u dan huwa dinja l-missjoni kolla, dinja l-klip li għadna kem rajna issa fuq il-televizjon ġvera, klip għawija, għalfejn is-sallab dan, għalfejn. Biex jinnu jint nibsu pulit, biex jinnu jint immorru niddefertu, whatever paċe fil-ximkien, għalfejn is-sallab dan, mux biex aħna nwaslu l-Kristu li xulxin, minn kunu ta' sosten ta' kolonna għal xulxin, mela dak ġesu biss għadda bis-salib, nħarsu għem barra ħnaraw kem għaddejjin nis bis-salib. Hej minnom ġib xena emmek, kienem xena. Kienem xena ta' homeless person li jina rajt ħafna minnom, għalbi doħraċ għalijom dawk, homeless person, mixħut emmek mal-art, u wieħed għaddej polit, u jdawar l-uċċu. Dik il-figura sewda, iddawar l-uċċu għek. Diki, jara, diki. Dik hija l-kuxjenza tagħna illi x-xitan jipprova jidħol ġo fija, jiddobba bija biex jinfluwenzana ħalli mhux tal-lil dak li mkisser ħallu hemm kisser tal-li jitkissru oħrajn miegħu sax hin fl-aħħar ikisser lilna stess, il-dak stess li llum qiegħed pulit u għadha spiċċa fit-triq. Sinjuri, ħanniftħu l-linja tat-telefon biex inkunu nistgħu nitkellmu magħkom mit-telespettaturi tagħna. Ħa nistieden illum ukoll lill-Awċin li naf li ċemplu mill-ħbib tagħna Awċin. Illum għandkom lil Mario Caruana li qasam il-fligu anke f'dan it-temp imma ma qatalux qalbu biex jiġi hawnhekk magħna bħala mistieden biex ikun jista' wkoll iwassal il-messaġġ tal-ħalliq. U naħseb illi żgur li ħafna minnkom tkunu tixtiequ illi tagħmlu kuntatt magħna, titkellmu magħna, tgħaddu l-esperjenzi tagħkom. Speraw li nkunu ta' faraġġ ta' wens għal dawk li forsi għaddejjin minn momenti diffiċli f'ħajjithom. Mhumiex problemi ta' għaliex jiena nħobb nuża biss il-kelma b'diffikultà. Imma bħal ma dejjem ngħidilkom għal kull diffikultà b'lajnuna ta' Alla għandek issib ukoll soluzzjoni u tolbu lill-mulej, tolob lill-Alla. Biex jagħtik is-soluzzjonijiet bħalma mill-ħabib tagħna Mario Caruana mhux vera Mario. Eżatt. Għaliex huwa importanti li b'xi mod jew ieħor insibu s-soluzzjoni. Trid waqt li titlob jew trid titlob bl-intimità m'Alla mhux qisek qed titkellem għax qed tibża minnu. Tifhem titolbu bl-intimità u trid kollox dak li tħoss miegħu bil-problemi kollha titlob li inti midneb għax llum jiġifieri ħadd muqaddis ma ħadd għandu xi xogħol taħt idejh u ħadd huwa midneb. Tifhem imma once li l-murej jara l-intimità tiegħek miegħu u jiġifieri turi ħanejtek is-sempliċità dak ta' kif l-umiltà dik il-proċess. Tifhem jien naħseb dak huwa l-bidu tat-talb, l-bidu kif għandek titlob. Mbagħad titlob l-Ispirtu Santu jidħol ġo fejk għax u wirid jisperak, tifhem, u titolbu speċjalment biex tagħmel ġiet il-ħadd ieħor, jien dik nemmen biex tagħmel ġiet il-ħadd ieħor. Jekk tippermetti li jiena naħseb li jridu neħu minn moħħna l-imiġġ li jiena għatajna ta' Alla, Alla fuq u jiena isfel. Alla fuq it-tron, Alla veru jiet fuq it-tron, non get me wrong, imma Alla fuq jiena isfel, no, Alla sar bniedem bħali. Alla sar bniedem bħali biex lili jmexxini lejh. Mela ħanibdew nidu daqsxej telefonati naf li hemm bil-bosta li qegħdin iċċemplulna. Ħallew. Ħallew. Insellim lek. Hello, insellim lek Karl. Jiena Mario Marija propjament Caruana. Jiġifieri għandek żewġ Mario. Jien Marija kont Caruana u ġejt kakija. Qed inċemplek kumpliment. Il-veru bomba llum il-pro. Dejjem sabiħ. Għax jien ma nistħix ngħid kont fuq stazzjonijiet oħra minn Mindu. Beda dan l-istazzjon tiegħek ma ħallejtu qatt. Thank you. Għandek sewx persuni, il-ferru nir-ringraċċaw minn qalbu kemm il-Mario Kawki u kemm il-Mario Caruana, jiena mużiċista wkoll u napprezza ferm Mario dak li qed tagħmel mhux biss bil-mużika imma qed tagħmlu bil-lirika. Il-mulej magħkom, grazzi kamlilek u Romina, jalla dir-istazzjon lilek u l-kull min qed jippreżenta. Jgħix u jien hemm ħafna iżjed nies li jisegwuh. Abbrazzjonata, Karl, proset u grazzi kulħadd. Grazzi Marija. Grazzi lilkom kultant ħalluni bl-aklim. Għal-respons li qed ikonna propju fuq dan l-istazzjon mod partikolari f'dawn il-ħinijiet ta' War of Sinar. Mario, kemm narak illi wkoll temozzjona ruħek meta anki lilek stess smajt il-lirika tiegħek. Għaliex nerġa' nidħol f'dik l-ispirit dik il-profondità jiena bidem sensittiv ħafna.
nibke mixjajn, nitħak mixjajn, un-gerger mixjajn, vil-kollax ġifiri dan. Mal-mulej ġeli gerger tħafna. Ġeli ġifiri ħatta kontriħ, ġifiri nejdu ma li xamit li mbat wara ftit. Jirġa jipremjani bħaġa oħra, un-nirt jgħet ma dan miraklu ieħor, ġara miraklu ieħor. Wiet wara wiet nħoss mirakli. F'din is-song li għadna kemm smajna fil-fatt, hekk qiegħda ġifieri x'in jibda tkanta għal minn batejt, għal minn sofrejt, dak minn taħseb li qed jgħidu. Dak huwa ħanejtek klimi x-xitan għal minn batejt. Jgħid Kristu għal minn batejt għalina, għaddek il-midnieb, għaddek il-mewt kollha, għal minn batejt, ħanejtek jaħmar li jint, għal minn batejt. U fil-fatt ġifieri jekk tifli s-song ukoll, dik ħadta l-ispirazzjoni ħadta mill-film ta' Ben-Hur. Għax kien joġobni ħafna dak il-film u meta rajt lil Ben-Hur kien qed wara n-nies jippruva jara dal-bniedem minnu dal-qed ibagħtu qasja fuq għax qed ibagħti. Tifhem? Kull mulej kull irid ħaġa waħda biss biex isalvak. Tħares la wiċċu tarfu. Tarfu daqshekk biss. Tifhem? Għal min bqgħu ara ħaddej dak il-mulej għaliex m'entux, għaliex m'entux jifieri qed nuru l-egoizmu tagħna, għaliex m'entux jiena qiegħed sewwa. Tifhem? Ħamunejn il-dak deq qiegħed sewwa jien, ma nibżgħu ngħid il-ħadd, ngħid il-ħadd. Mentri fid-dinja ma tistax tgħix tiġi bżonn. Eżatt. Mbagħad ara ħaddej dak il-mulej aħjar inqum mingħajr m'għandhom, aħjar inqum jiġifieri nintabaħ bil-pożizzjoni tiegħi bid-nubiet tiegħi li għandi. Jitħal fil-profonda xejn ta' kanzunetta tiegħek. Mingħajr m'għandhom, għaliex għax ħajja tagħna qasira. Tifhem, jiġifieri ma tix tħalli l-ħin iż-żmien jgħaddi, trid tintabaħ mill-ewwel li aħna l-ftit żmien li għandna rridu naraw kif ħanagħmlu l-ġejt ħanippruvaw nbattu għad nubiet tagħna. Ħanieħdu aktar telefonati, ħalew. Hello? Hello, Karl? Insellim leg. Insellim leg, Karl. Protis tal-program. Grazie. Siġan n-nibis. Grazie. Xismu, u ħafna u kompli sejjarek u l-mulajjajnek. Grazie. U l-mulajjajnek. Grazie. Għattamer ħafna ġejt, ħafna. U da Mario, vera, man għasnin għala, jkolli xnamel ħafna u xorta n-intepan isma. U dak Mario Karwana ta' u dex. Ejdlu dik id-diska, għad taħmar lill-ommi, dik dibikkini ħafna ma ta' nismaħ, għandu diska, għad taħmar lill-ommi jisima. U dan il-program tal-lum li tal-mulej li ħafna nis jamlu għadik, jarawk batuta u jtuk il-ġemp. Meta jarawk fuq pedestal, jippruvaw jindesu miegħek. Imma meta jaraw kien nżilt il-pedestal jippruvaw jarmuk dika jiena għaddejt ħafna minnha. Imma niżu ħajlalla għadda wkoll. U ma nobod il-ħadd u naħfilhom il-min forsi xtaq li d-deni għax jien xorta ma nixtieq il-ħadd deni għax id-deni mhu sabiħ għall-ħadd jiena nieħu pjaċir jekk bniedem ikollu l-ġid għax nista' jien niġi bżonn u jtin imma tkun bħali ewwel minni. Insomma, ħalli ma nżomkomx. Napprezza. Għandu kuraġġ. Grazzi. U iglu protet il-Mario kakija jew kawki. Kawki. Kawki karwana. Iglu protet ukoll għax mexa fejridu l-mulej. Nirringrazzjawk sinjura ta'. L-affarijiet inti fil-ħajja ma tkunx taf xejn xinu ġej għalik. L-affarijiet inti taħseb li imma mbagħad ikun hemm triq oħra lik. U triq li jażlinna rridu naċċettawha. Sabiħa u kera, għax mhux l-għażla tagħna, l-għażla hemm fuq u jekk inti jkollok vera fidi, mhux fuq qadi m'iniex qaddi tasar taħsibniex. Imma jekk ikollok naqla fidi, inti bil-fors tgħid fil-għodu tgħid xi ħadd taw biex qajjimna. Għaw minn maqam xo miskin, fil-għoda najdu grossi ban billi tajt ġurnat oħra, najdjina minn taħjar minn ħad. U għek kullħad t-rejt jimxie, u rridu, lejra u l-mibada rridu neħu għax, blaqsekx minn taħat iħu xej, għak ma tkun ferħan, u meta għanti tkun safi f'qalbek, tkun dejjem ferħan, memx għalfa jkollok il-flus, jista ma jkollok x-flus, jista jkollok kam t-dabba u koll tkun ferħan ġofik, għat t-fem. Nirringrazzjak, kompli sejjerek, u prosit, u għajdilom prosit id-dawk il-nis, u dik id-diska, għajdilu kultant jisammaħħa, ta'? Nirringrazzjak, sinjore. Grazzi, sinjore, ħafna. Diska sabi ħafna, fi għaxtifem fuq l-om. Grazzi li l-għu kol. Kristu kull majrit minn għanna. Fidi, zejra, daq zerjeta mustarda, kemmi zejra ta' mustarda, daq sekkirit, majriċ
li tab zer da zeriet ta mosifir da xen fi dirit jekk inti torri ħdik id da xen zaira min lemma se ta ta da bizjed biex ittik u din is-sinjura ġibet li f'dal ħsif moħħi titkellem l-ewwel netta aħna kollha nafu li meta tagħti aktar tkun ferħan San Paolo aktar milli meta tirċievi. Però ma skuża din hemm ċajta żgħira bħal tal-boxing din mena. Aħjar tagħti milli però li ġieni f'qalbi x'qiegħed titkellem hija din. Għax ħafna jgħidu ma jiena jiena għandi xorti għandi għaxa ta' lejla u hekk. Veru li mhux il-kol kemm aħna sinjuri, però għandna xi ħaġa kollha kemm aħna li aħna sinjuri fija. U din hija il-ħin. Il-ħin. U jiena ngħidilkom illi jekk intom lesti illi tagħtu mqar ftit ħin kuljum. Lili xaħat anki telefon li xaħat li taf li jiex wahdu u toqqax tajt u s-saħan ċemplila jew s-saħan ċemplilu jew jaħseb li rrit nandaga u nara xinu jgħamil u na nidħol fuq xortu nidħol fajt le em barra em ħafna em l-ikbar pjaga hija loneliness l-ikbar pjaga solitudni u jien ninkoraġġixxi lilkom is-semmija kollha għaliex din mhux xi ħaġa li għandu s-surek jew is-surek, din għandkom kollha kemm intom il-ħin. Għatu l-ħin lil xulxin, lil dawk ta' madwarkom l-ewwel, lil dawk li huma qrib tagħkom l-ewwel, u mbagħad għatih ukoll lill-oħrajn. U kultant veru tgħid għax jiena mmur nieħu sehem f'dik l-organizzazzjoni u taf kemm ngħin veru li tgħin, ma jien issa qed nitkellem individwalment, connect. Connect with the individual, connect mal-persuna u tara hemmhekk differenza biex tara dik il-persuna ma tibqax parti minn grupp tibda tħossha hemm xi ħadd jagħti każi. Ħanieħdu aktar telefonati. Hello. Hello. Insellimlek. Hello. Insellimlek. Insellimlek. All right, sir. Okay, hi. All right. Ivi va inti sinjura ta' lilek lilek lilek. All right. Bax il-vu. Jekk joġbok. Jiena Karl, jiena ġejn, ħanejt minn jiena, sedna bil-program tiegħek tru Mario, Mario Kawki. U nejdlek proċess tal-program tijak iġifiri u irnexxil li n-insertaħ il-Mario jina ġejn innana ta' Matthew Mario. Okej. Okej. Selli li ħafna għal-kulħat. Insel għanki li nek ukoll, grazzi ħafna. Tal-ġit li għamilt maħna, għamilt ħafna ġit maħna. Il-bambin għamlu dak li ġit, dawn familja siħa bil-razza u r-radika kolla ġifiri subscribers, kompli ġejn, sorry. Grazzi ġi. Ġej, biex nibqa nal-guralkom ġifiri ta' dal-program, specialment li jgħetu kitxant li jgħetu tiftaħ dal-talim li jgħetu t-tina minnek u koll, ġifiri tal-ibni għet nieħdu u nibqa nitolbu għal xulxin u zveru. Grazzi ħin. U nejdilkom grazzi ta' kollo xul Mario Karwana, jena diskitija u xrajtom, insertajt mort u d-dieta tija u dar-sej, veru ħarġu n-nies jgħidu minnuda, minnuda. Tifem kon u dejdilom, jena jgħidom dak Mario Karwana għandu diski u eku t-istaw kisimaw ħanka. Fuq radio partikolari, insomma. Mu radio Maria do Radio Maria, mela. U Mario. Semmu li tridu mxort. Mario spessi ġej, mux spess, ma kultant nġibuħ saħat tart fil-qoddisa ta' Dun Giorgio għalli fil-qoddisa. Ringrazzjaw, sinjura. Grazzi, grazzi illi li għet segwuna, s-sapport huwa enormi. Biex tagħmel program kuljum, bi-preparamenti kif namlu f'dan il-program, trid vera, l-għajnuna tal-mulej, l-għajnuna tal-Spiritu Santu, mhux biss fuqi, imma fuq il-ftit nies li għandna hawnhekk, il-verament jaħdmu mill-qalb
u grazzi illi verament jamlu minn kollox biex iwaslu din trasmissjoni għal 24 sija sħaħ kuljum 7 tiegħim fil-ġimgħa minn dan l-istazzjon imma naħseb illi qed joħroġ il-ġid. Il-fatt illi persuna qegħdin ngħidu li jisma' iva sabiħ illi tagħti, sabiħ illi tgħid. Però Mario kultant il-bniedem speċjalment ikun umli iweġġa' ibati speċjalment meta ikunu nis viċin tijaw illi jistaw ukoll iweġġawh fil-ħajja tijaw. Eżatt, fil-fatt ġifieri ħani komplimu daw songs, dawn is-songs meta bdejt niktibhom u ndoqhom fil-knejjes, meta minn nies bdew jidu peċir bihom, ġifieri imma kelli daqsxejn mhux daqsxejn, oppożizzjoni qawwija ħafna. Kważi kważi anki ħanitkellem sejt minn nies tal-kleru. Dik ma toċċa l-knisja ħabib, dik mhux daq tal-knisja, daq mhux hekk. U kienu jgħidu li eżatt ġiex minut qabel ma nibda, allura kienu weqgħuni dawn. U bad darba minnhom tlepet l-mu lejtu jekk tagħhom taħseb li mhumiex sewwa, tħalli nix nagħmilhom, qedlux ma qedlu jiena ma nafx qed on the right track jew le. Qedlu ma nies dunhom qed jidu peċir issa. Jiena l-iktar li nħossu li pereżempju deżmin għandna ħafna kanġu l-knejjes. U n-nies ikantaw, imma ma jkunx jafu, ma jitlux fl-isport, ma jkunx jafu x'inhu ma jkantaw. Allura jien naħseb li bir-riflessjoni ta' dawn biżejjed wieħed jekk ikun ġo knisja u jisma' biss. M'hemmx għaf nikkantaw jgħajja, tek inħossa jien. Tifhem imma jiġifieri li jħoss ġo qalbu ċerta xi ħaġa jista' jindem jgħid isma' issa ċans imur inqiegħed, eskostik issa jew li nagħmellek jew nagħmellek. Jiġifieri mbagħad jerġa' hemm oħra meta tisma' priedka ta' qassis jew xi ħaġa jgħid dak qassis qed jippriedkak ma tafx mhux bidem sewwa, imma meta tisma' xi ħadd ħanejtek bħali tal-biznis ħanejtek, ġifieri, imma ma tisma' dan l-effett jien nagħtu minn nies bħali, qed naħseb jagħmlu effett. Tifhem ma xejdu għara dak kif qed jgħidek, mela jien għax ma nagħmilx għax m'għandix nagħmel bħalu. Ma dejjem ngħid it-telespettaturi tagħna hu aktar effettivi. Għaliex qegħdin nisimgħu il-pols tal-pols. Għandhom effett kbir fuq, u naħseb jiena għaddejn flera tal-Ispirtu Santu. Għaliex Alla djar fl-Antik Testament kien ikellemhom meta ġe Kristu ġe fil-milja ta' żminijiet u għallukom ħalilkom l-ikbar difensu l-Ispirtu Santu. Ġifan għedin flera tal-Ispirtu Santu. Jina minn hawnhekk nixtieq nagħmel appell ilek u l-nies bħalek illi tħallux minn hekk ilkom billi twasslu il-messaġġ li tixtiequ twasslu. Padre Pio kien jgħid, mhux kien jgħid waħda mis-sayings il-famużi jgħid, iktar ma roh tkun toġob lalla, aktar tiġi mġarba. Ġifieri jekk inti ħatamel xi ħaġa ta' ġej tal-ħadd ieħor trid tistenna x-xitan jirribella kontrik. Il-messaġġ tal-lum. Tifhem, jiġifieri ħaj provaj kisrek dan. Huwa dak illi propju qegħdin ngħidu fuq. Ħandaħlu aktar telefonati għaliex nieħu gost ħafna li nisma' lill-poplu jikellimna. Dak il-messaġġ bagħtu llum biex jekk hemm xi mistoqsijiet hawn jien biex nirrispondi. Iva ħanoħorġu wkoll. Daqsxejn telefonata oħra. Iva. Hello. Hello. Hello? Insellim lek. Insellimkom jien ukoll. Jiena Mary Patch. Insellim lek Mer. Mario Jasmin jiena. Il-Mario Caruana nixtieq ngħidlu. Keep it up. U daw id-diski qed jagħmlu ħafna ġid, bħalma qed jagħmel Mario l-ieħor ġid ukoll bil-messaġġi qed ibad. U jiena jservuni għalija, inkun qed għad-dar waqt li qed tagħmel il-faċendi, indawwarhom. U dak il-ħin moħħi jmur fuq il-mulej u nibda nippreżja dak il-ħin bit-talb lill-mulej. Fuq diri keep it up u tħalli lil-ħadd jaqtalek qalbek. U nixtieq nagħti esperjenza qed issemmu l-Ispirtu Santu li kelli jiena propju ġimgħa l-oħra. Jew fil-biża' li ġimgħa insomma, meta smajna aħbar li ħadd ma ħadd ikpeċir biha li kienet fil-news. U dak il-ħin niksitni ħafna. Huwa mill-ġurnata mniktha u mdejqa. U fil-axija, kwaħt li għedin ġbart, dejt najdu ġesu, kif se nagħmel jiena biex nitlob għal dawn in-nies, għal dawn is-sacerdoti. U l-mulej tafali il-rużarju. U dak il-ħin ġien qudiem għajnejja xi ħaġa li kont brajt minn sliep ta' Patri Gobbi li l-rużarju għalkemm hi talba sempliċi u ħafifa. Għalkemm hawn min jgħid li ripetu ripetitiva m'għamijiex għax inti qed tagħmel qed tikkontempla l-ħajja tal-mulej, qed tara l-video ta' Ġesu, ta' ħajja ta' Ġesu. Dak il-ħin tifali xi ħaġa li kont rajt mill-ktieb ta' Patri Gobbi
li Madonna kienet qalet, kienet kont rajt illi qaltlu illi il-ruż iktar mara l-ruzzaju, iktar insaħkula l-katina li għatri taqqat il-xitan bija. U jina għet, ek, għaxdek għabel ma fettixta, għet il-ġesu li l-Ispirtu Santu li għet insiba din, nati xida tijaj fil-medja, jo f-Radio Marija, jo l-lum ġitni l-opportunita li nitkellem għawek. U bħabdejt najt imma jim dawfja dhuni bizminek najt, għax, spekja dhulaw di katina l-ħataqqa t-xitan, għatlu Spiritu Santu. Jekk inti tridni najda fil-pubbliku, tini grazja ninsiba, tiktib ta' Padre Gobbi u għaxxan, għafna. Għatlu tini grazja ninsiba, u dejt niftaħ jena, u fil-sezzin ma nafx kif sensiba di, li kont rajt. Għaftaħ kew il-pejġ, naqra mxej. Niftaħ il-tini pejġ, un siba zaħt u dimi. Edda fil-pejġ 278. Bordi għara kem l-Spiritu Santu, meta nitolbu bil-qalbu bl-intimità, kem jismana. Grazzi kal ta' program u grazzi lilkom ukoll, kollha kemmitom ta' daw il-programm li qegħdin tagħmlu. Nirringrazzjak. U jiena bħal semija għadu qabli hawn lill-telespettaturi, mill-ta' żmien nipprova ndawwar stazzjonijiet oħra, però ma jirnexxilix, nerġa' naqgħu l-living, għax jiġbidni mill-hemm marit. Nirringrazzja. Grazzi mer li segwina bħal ħafna oħrajn, apprezza ħafna l-kumplimenti żbieħ. Jien naħseb ħajkolli ngħid bħalkom dak li qegħdin nagħmlu aħna fuq dan l-istazzjon kważi kważi qed nagħmluh bl-għajnuna tal-mulej li kważi żgur tina kważi saħħa kollha mhux vera wol biex nirringrazzjawhom nirringrazzjaw kulħin u kull mument. Bil-mod il-mod taqti li nibdew nikkonkludu għax il-ħin jibda jafas, ġa għandna 30 minuta fil-kumpanija ta' xulxin imma ma nisbħalkom ma niddejjaqat u nimmaġina għas il-telespettaturi tagħna ma jiddejqux forsi ndaħlu l-aħħar telefonata mbagħad nibdew nikkonkludu bil-mod il-mod ħalli fl-aħħar mill-aħħar. Joħroġ xi ħaġa minn dan il-ħin li nkunu qattajna flimkien. L-aħħar telefonata, ħalew? Hello, nistan il-telefon il-program. Iva, mella, le, signora. Hello? Et nisimaw, kta, edha on air. Hello, jena minn għawdes. Jena minn għawdes, u Mario jaxminien, għaskin jistudja l-pjano, bħed ma bħed, maddal tħana. Sewa. Ġifu diġeni, s-sessatu bħed il-pjano jien, u jibda Mario, il-middal minni. Tajjib, tajjib. Jena nisraħlu ħafna, s-sjamil ħafna ġejt. Il-messaċ tiegħu huwa intrinsiku, nisrani, mimli riflessjoni ta' bniedem magħhur fl-ispirtu. Rosset. Kif qalu, jiena kien nisma' qassit, ngħidlek qassit, imma kien nisma' l-Mario ngħid, imma l-mulej kemm jagħmel affarijiet kbar ma' nies sempliċi, fil-business, nies bħali. Niftara somi b-sabħani li bil-messagġi ta' Marja li ringrazzjaħ minna qed nara jsiru mirakli f'ħajti Marja titab qed ngħid u tal-patenza kbira li tieħu bija jiena ħadd f'ħajti ħadd ma ħadd qiegħdi fid-diffikultajiet tiegħi kif għamel Mario u jien dan grazzjek Karl għaliex inti ftaħtilna diċċa vesta li qed tgħinna ġejt immens. Xinu ġitta għan id-dinja? Fittet fuq il-medja, l-iktar l-sinjuri x-jamlu, suicidju. Mela mux dak u għal-ġit. Il-ġit u għal-kontentizza, il-parti tal-qalb, li għandak il-mulej li għad, ġodarek, joqfu fuq id-dantijak, ġaqalbek, joqfu fuq l-idek, rabbek familja wahdi minn dukallu 37 sena, veru għanuni għommi u missiri, Imman tali għomu missiri eżemplari. Għalli ħares ma kelli dak il-bidu jiena tkun nitfarrak. Jien dejtadu ġif titfal żgħar. Rid tirrabihom, rid ninbitrhom, rid nobitħom biex fis-soċjetà ma jkunux sangwa sugi imma jagħtu kontribut kif qed jagħmlu. Jien għalla jdura tagħmel karriera nagħlef. U għandu tu ditfattu li jinti kont nisptar ma nisptir, u kull fejn indur nisma jinti kont tal-limni. Jinti kont tal-limni, u jindak, zak jina t-nju għadbira.
Nirringrazzjawk tam. Grazzi li lek ukoll li parteċipajt u li samt l-esperjenza tiegħek magħna. Napprezza ħafna u nieħu gost ħafna nisma' minn għandkom. Sfortunatament il-ħin hija tigerbeb u li timmur għal ftit riklami, għandi wkoll il-kċina. Mbagħad għandi wkoll lil Semku tajjar illum ħa nittrattaw suġġett interessanti ħafna ħa nitkellmu dwar dawk il-persuni li jkunu għaddejjin mill-kimoterapi u ovvjament sfortunatament ikolhom diffikultà li xarhom jiħfief u ħa nippruvaw ngħinu persuna li bagħtet ilna storja istess għalhekk ibqgħu magħna fuq dan l-istazzjon. Ħbib tiegħi nirringrazzjakom ħafna illi kuntu magħna. Mario ħa jerġa' jkun magħna fil-ġinat li ġejjin għaliex tlabtu wkoll biex dawn il-kanzunetti jiġi hawnhekk illi ikantom fil-programm tagħna ħalli naraw l-emozzjonijiet tiegħu, l-esperjenzi tiegħu u l-bib tiegħi huwa miftuħ għad-diskussjoni naf li jew daqsxejn tul biex tiġi minn għawdex, però ibqa' fiċċert il-ġid li qegħdin tagħmlu huwa kbir u forsi kultant ma nintebħux u forsi kultant ngħidu u biex nikkonkludu biha nsibu min jipprova jiddemoralizza. Dik dejjem. Kustjoni anke ta' era kultant, kustjoni ta' egoizmu kultant, kustjoni ta' nies li forsi huma magħluqin u ma jieħdux gost li ħadd ieħor ikun miftuħ u bis-sempliċità tagħna l-kol qegħdin imwasslu aktar ġid minn dawk li forsi jaħsbu illi bl-intelligenza tagħhom illi xi ħadd tom il-poter jaħsbu li huma aħjar minnha biex iwasslu l-messaġġ. Però jidher ċar illi dawn it-tip ta' programmi u dawn it-tip ta' erkejjen waqt il-programm tagħna li personalment għalmuni ħafna. U nintaqama ħafna u ovvjament nisma' ħafna lilkom permezz tal-messaġġi u telefonati li jidħlu waqt il-programm illi għalmuna ħafna. Aħna maħniex xi teachers għaw hekk maħniex xi għalliema, aħna qegħdin hawnhekk sempliċiment xhieda tagħkom ilkoll, aħna bħalkom, aħna m'aħna xejn speċjali. U allura naħseb li din hija xi ħaġa ta' importanza kbira li intom tħossuna parti minnha. Karina naħseb li biex nkun forsi we sum it up niġbru għal ħaġa. Naħseb li dak li ħareġ l-aktar minn tagħna llum, alright, mit-talenti. Hija huwa dan messaġġ illi ma nistgħux nibqgħu għaddejjin meta għaw tantu ġeħ madwarna. Alright, dak huwa l-messaġġ naħseb illi rridu it-telespettaturi kollha nagħmlu l-parti tagħna. U ngħinu mhux bil-fors finanzarjament il dawk li huma mhux ġewwejn u nisimgħu u naraw kif ikolna Malta aħjar. Malta iktar ħanina, Malta iktar li tieħu peċir tgħix fija, li tieħu peċir is-suq għax dak li jkun għamil żball ħa paċenzja bejk, għax hemm l-imħabba, dak naħseb li rridu naraw illum. Palma qedna fil-messaġġ tal-lum fil-fatt, qed tifhem. Mario, nirringrazzjak ħafna ħabib. L-aħħar messaġġ minn naħa tiegħek li dak ukoll qegħdin seguna. Jiena messaġġ l-iktar li rid ngħid huwa li meta tkun waħdek id-dar fl-għaxija qed ngħid lill-poplu kollu ta' Malta għawdex għandu ċans isib temm minis waħdu. U fejn u fejn hu mhux li qed jgħid trid naqas ġok fejn trid int tkellem mal-mulej għidu dalek li mara. Idħol fija u spirtu qaddis u ġenninni fimħabtek mulej. Dik il-kelma ġenninni fimħabtek il-mulej żgull li ħajġennek, jekk qed titolbu l-ġenn tal-imħabba tiegħu ħajġennek. U dak li jimlik bejk bil-fors li tadal ħadd ieħor, għax inkella ma tissapportix bil-fors li tadal ħadd ieħor. Bil ħażin kollu li għandna. Id-direttur oġbu illi jibgħat li dan il-messaġġ interessanti ħafna għaliex forsi din nitkellmu fuq il-virus tal-Ebola u kemm qed toqtol nies, però l-ġuħ joqtol aktar nies u naħseb illi huwa fil-kompitu tagħna li kemm jista' jkun ngħinu. Fil-fatt li dawn il-. Għandi song oħra darba tismagħha, hekk qiegħda mort ifittex il-mulej, tlajt fuq il-muntanji, mort fil-widien, mort il-pixmajjar, infittxu ma nista' nara ħimkien, qed mana il-mulej fejn jista' jkun, qed titqiet ġol l-bliet tagħna, mort ġol l-bliet, insaqsi minn hawn minn hemm u fejn kien nara tifel f'qajjer, qiegħed ġo kantuniera il-tim, mort ħares leh u kif ħares leja, x insib li kien il-mulej. Jifieri il-mulej jsibu ġol nies. Ġonnis, fil-ġvir għattarħ il-ħin kollu fil-proċmu tijak.
kważi 20 sena ilu, kontint għajt miħak fuq il-park ta' dar il-Mediterran. Kont prezentajt il-Festival Kanzunetta Maltija anki għall-Europa dak iż-żmien u kanzunetta partikolari li kienet smissit li qalbi kienet Black Lim. Black Lim, Black Lim. Il-mużika. Il-mużika kienet tiegħi bil-kliem ta' Geoffrey Giri. Jina flimkien madderet, tura minna kollox biex nsibu dan il-video għanaraw flimkien għal-intemmu din istazzjoni. Għalli xejn. Hemm klim verament sabi. Grazie Mario, nirringrazzjak. Mela għanaraw dan il-klip u nibqgħu sejnin għar-riklami kif niġu lura għandi l-semku tajjar għandna suġġett interessanti u flimkien ma' Joseph mbagħad intemmu l-programm ħanagħmlu preżentazzjoni. Tembaħt waqt jumta illa jumu d-lam ħaristu fil-bodra jtsħab il-sir duħan jahbi kul awsala biex il-lilek għat-bansir għat-ma stajt nemmen kifat nerġankum ferħan jisara jitlax blaq li Albi għat miżet għalli Kif nistaqat ninsi Kem bil-lejlu kem bil-nar Għax seddewa dal-imra Għad min imraħ, izda mawnxat fenniskel Moħi jew dem fik, għax għad min hen Kull meta naħseb fik, ndlong qalbi tħabbat u jiz għalik Ikun sinjal li mħabdir rrit inti Staqat ninsi Kem bil-lejlu kem bil-nar Għax seddew waqni dal-imra Kull moddi jintem fil-xen Kull ħom jitir marrir Jek neċan posta snin minn ġdijt Jinxor tal-lilek nif-arrir Stop, I'm missing you